Il-President Amerikan Donald Trump ħeġġeġ lir-Renju Unit u pajjiżi oħra biex jibgħatu vapuri tal-gwerra ħalli joffru sigurtà lil bastimenti li jridu jbaħħru fl-Istrett ta' Hormuz minn fejn jgħaddi 20% taż-żejt dinji. Iddikjara li bissewwa jew bidnewwa l-Amerika sa tiftaħ dan il-kanal u tirrendih sigur. Immedjata tweġiba tal-Iran, il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin Abbas Araki qal li l-Istrett ta' Hormuz huma luq biss għall-edewwa tal-Iran u l-alleati tagħhom. L-Istati Uniti attakkat il-gżira Iranjana ta' Karg, gżira żgħira li tinsab 22 mil mill-kosta tal-Iran, iżda kruċjali għall-ekonomija ta' dan il-pajjiż għaliex minnha jgħaddi madwar 90% taż-żejt esportat. Ġie rrappurtat li fuq Karg instemaw aktar minn 15 esplużjoni u li l-Amerika laqtet aktar minn 90 mira militari Iranjana fuqha. F'kitba fuq Truth Social, il-President Amerikan Donald Trump ħabbar li l-Amerika erdet kull mira militari fuq din il-gżira f'dak li sejjaħ bħala fost l-aktar raids b'saħħithom li qatt saru fl-istorja tal-Vant Nofsani. Trump ħabbar ukoll li b'deċiżjoni tiegħu l-Istati Uniti ma messet l-ebda infrastruttura ta' żejt fuq Karg. Fi żviluppi oħra ġie rapportat li missila laqtet l-Ambaxxata Amerikana fil-kapitali tal-Iraq Baghdad u fl-Emirati Arab Magħquda fil-port ta' Fujairah ġew rapportati nirien kaġun ta' attakk minn drone li ġie interċettat. Il-portu meqjus bħala kruċjali għax iżomm fost l-akbar ħażniet ta' żejt fir-reġjun. F'aktar żviluppi dwar il-gwerra, l-Iran beda dik li sejjaħ 48 mewġa ta' attakki kontra Iżrael u fil-Libanu tal-anqas 12 ħaddiem tas-saħħa inqatlu f'wieħed mill-attakki minn Iżrael.